Fl-aktar jum meqjus bħala sħun minħabba l-festa ta' San Lawrence morna l-Belt. Hemmhekk malmaħniex il-moviment tal-kwiekeb marbut ma' San Lawrence u magħrufa bħala dmuħ tal-qaddis li mitmartri mixwi ma' gradilja, minflok iltqajna man-nies u staqsejnihom mistoqsija sempliċi. Bosta huma dawk li f'dan iż-żmien ifittxu xi ġurnata fejn il-baħar jew inkella fl-arja kkondizzjonata. Allura wieħed isaqsi x'jippreferu l-Maltin? Is-sajf jew ix-xitwa? Ir-reazzjonijiet tan-nies kienu mħalta. Is-sajf għax imur il-baħar. Summer. Ix-xitwa ta' għaliex? Biex iddejjaqna naqas ħana. Summer, yeah. Jien kważi kolli ngħid illum nippreferi x-xitwa. Is-sajf. Ix-xitwa nħobb. Għax is-sajf li fsħana u tidlik ma jagħmilekx. Ix-xitwa l-aħjaru. Għax għalija, is-sajf mhux tajjeb. Ix-xitwa. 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 Għax ħajem is-sajf, twadda bġilek għaw flok. Fis-sajf iżda ma tinżaqa xejn. Il-koll kellhom ir-raġunijiet tagħhom għaliex jippreferu l-istaġun partikolari, ħafna jaraw is-sħana daqsxejn esaġerata filwaqt li oħrajn ikollhom l-impenji skolastiċi. Għax ġisħana teqridni tajjini. Warmer weather. Għax ix-xitwa tħassejt il-bardil biex ġaketta. Is-sajf tħossi sħana u tibqa' tħossi sħana. Għax bla skola, bla homework. Però kulħadd għandu xi attività favorita waqt l-istaġun l-aktar li jippreferi. Min jażel ġurnata ħdej il-baħar u oħrajn jippreferu jqattaw ħin mal-qraba fix-xhur kesħin tax-xitwa. Ninta fad-dar ta' Nidħol fis-sodda fil-kesħa. Kollox hu, għax ikolli ħafna enerġija ma fis-sajf xejn imbagħad. Toqgħod dar komda. Naqbad mmur il-baħar, nixxarrab. Il-ġurnata kollha bil-ħwejjeġ kollox, hemm bżonn. Immur il-baħar meta jkolli l-ħin. Just to sit on the beach, enjoy the weather, sort of have some cocktails and just appreciate the fact that you're somewhere not in England, you know what I mean? Niklu naqgħa xi ħaġa sħuna. Nara t-television u noqgħod rilef mal-familja. Siefer imbagħad mur fis-snow. Immur il-baħar ma jkollu niġi x-xogħol. Noħroġ ma' ħbieb baħar. Nimxi, jew nimxi.